Il-Partit Laburista se jkun qiegħed ilaqqa l-konferenza ġenerali annwali tiegħu, konferenza li din is-sena żinna bħala tema pajjiż li jixraq lil uliedna. L-iskop ta' din il-konferenza, apparti li l-partit jiddiskuti dak li jagħmel kull sena bħala parti mill-konferenza ġenerali annwali tiegħu, huwa li qed iħarsa lejn il-viżjoni li qed joffri dan il-pajjiż. Pajjiż li jixraq lil uliedna. Kemm nagħmlu minn kollox biex nagħtu l-aħjar lil uliedna? Huwa dan li qed jispirana biex nagħmlu diskussjoni wieħed fih dan il-partit ħalli naraw x'hemm bżonn, x'inhu huma l-prijoritajiet. Dak kollu li hemm bżonn li nfasslu biex dan il-pajjiż nagħmluh aħjar, nagħmluh pajjiż li jixraq lil uliedna. Diskussjoni li żgur se tkun interessanti, diskussjoni li żgur se tagħti proposti, diskussjoni li se tkun importanti fil-mixja li rridu nimxu flimkien bħala moviment. Moviment li jilqa' fostu ħafna u ħafna nies, moviment biex nagħtu konsens mill-aktar wiesa għal dan il-proġett politiku li bdejna nfasslu flimkien meta ħabbarna li bħala partit irridu nkunu l-qafas ta' moviment nazzjonali lejn pajjiż aħjar. Però issa qed infissru dan il-pajjiż aħjar kif irridu nagħmluh, pajjiż li jkun aħjar tant illi jsir il-pajjiż li l-kol nixtiequ l-aħjar għaliex ikun pajjiż li jixraq lulidna. Seguna f'dawn il-ġranet li ġejjin għaliex il-messaġġi li se nkunu qegħdin nagħmlu se jkomplu jfissru kif Partit Laburista flimkien magħkom, flimkien ma' ħafna oħrajn, flimkien ma' dan il-moviment li jinbena madwar il-Partit Laburista taħt it-mexxija ta' Joseph Muscat. Se nkunu qegħdin nagħmlu din il-mixja biex dan il-pajjiż flimkien nagħmluh pajjiż li jixraq lulidna.